36 produttur tal-films Maltin ser jibbenefikaw minn €2 miljun, id-doppju allokat għal proġetti simili matul is-sena li għadiet. Hekk kif il-Kunsill Malti għall-Arti ħabbar il-lista ta' proġetti magħżula l-iskema ta' appoġġ għall-iskrin. Iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Dr. Luke Dalli qal li din l-iskema li hija maqsuma f'5 faxex u għandha lan li s-saħħa oqsma ewlenin fl-istess setturi b'kull fera tappoġġja xogħlijiet awdjoviżivi f'kull stadju tal-iżvilupp minn kitba tal-iskripts tal-produzzjoni, b'aċċenn fuq il-kreattività, il-kwalità u l-valur kulturali. Rridu nsaħħu il-films Maltin, rridu nsaħħu t-talent Malti sabiex nilħqu l-eċċellenza. Sissa ingħataw bejn is-sena l-oħra u dis-sena 3 miljuni, imma f'moħħna huwa li nibqgħu nagħtu injezzjoni pożittiva ta' riżorsi kif ukoll ta' flus sabiex nilħqu dawk il-livelli li nixtiequ. Iżda mbagħad x'isir minn dawn il-produzzjonijiet? Dr. Dalli qal hija proprju l-mira tal-Kunsill li tiegħu imur lil hinn milli sempliċiment jagħti appoġġ finanzjarju. Għal il-Kunsill qed ikompli jaġevola dawn il-produzzjonijiet biex apparti milli jitgawdew mill-udjenzi Maltin, ikompli jippromovihom mal-udjenzi anke barra minn Malta. Għalli fil-ġranet li għaddew il-Kunsill nidaw wkoll is-sitt fera ta' din l-iskema li tgħin fl-istadju tal-promozzjoni ta' produzzjonijiet kulturali u kreattivi awdjoviżivi. Dawn il-films mbagħad wara li jiġu prodotti ħanejnu wkoll sabiex noħorġuhom il-barra minn xtutna u jkunu parti minn festivals barranin ħalli it-talent Malti jitgawda wkoll barra minn xtutna. Il-Ministru għall-Kultura, Artijiet u Gvern Lokali Dr. Owen Bonici qal li għat-tieni sena konsekuttiva sar investiment sostanzjali fl-industrija domestika tal-films ta' Malta biex is-settur jingħata priorità u jirċievi l-appoġġ li jmeritaħ. Għal is-sena li għaddiet kien hemm investiment ta' €1 mirat lejn produtturi tal-films Maltin li hija l-ewwel darba li seħħet xi ħaġa fl-industrija u li din is-sena l-ammont ser jirdoppja.